Qatt ma kien hemm gvern li niżżel il-ħarsin tal-ambjent naturali tant fil-baxx. Dan qalu l-kap eżekuttiv tal-BirdLife Malta, Mark Sultana, meta l-ġimgħa bagħat messaġġ il-Prim Ministru dwar l-għotu tal-imsaġar tal-miżib u l-aħrax tal-Mellieħa mill-Gvern. Robert Abela qed jiġi akkużat li qed jixpruna politika żbaljata u antikwata dwar l-ambjent. Mistoqsi dwar il-kumment tal-Ministru jinborġ li mhu se jinbidel xejn bl-iffirmal tal-ftehim tal-ħadd, Mark Sultana saħaq li l-Ministru qed jikdeb. Mhux vera li mhux se jinbidel xejn. Fejn qabel in-nies setgħu jitlu ġol miżib, minn meta jiġi firmat l-agreement ta' nhar il-ħadd, in-nies ma jistgħux jitlu iktar il-miżib. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa, Sultana saħaq li l-infurzar tal-liġi waqa' lura bil-Pulizija u l-Forzi tal-Ordni mhumiex kapaċi waqfu l-qtit tal-asafar protetti u f'periklu ta' estinzjoni. Tant li l-ħamis, il-BirdLife kienet marfa minn xi turisti Taljani li għajkla bajda intlaqtet serjament fil-limiti bejn ix-xara u Marsa l-Forn, filwaqt li nqatlu 11-il tajra oħra. Dal-għodu ċemplunna li kien hemm waħda qiegħda għand xi turisti u tlajna malajr għawdex biex niġbruha, ġibnija hawnhekk biex intuha hydration malajr u mbagħad batnija għand il-vet. Hija sfortuna li jasfur protett bħal dan jinqatel f'għawdex. BirdLife saħansitra akkużat lil Robert Abela li qed jikser sfaċċatament id-direttivi Ewropej. Intqal ukoll it-taqsima regolatorji tal-asafar selvaġġi komplit il-BirdLife hija kompliċi f'dan l-isfreġu ambjentali għaliex hija kkoordinata mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Intant, BirdLife Malta nkoraġġixxiet lill poplu Malti Wawċi jingħaqad magħha bil-preżenza tiegħu fil-masġar tal-miżib il-ħadd li ġej fl-4 ta' Nofsinhar biex juru l-għadab tagħhom kontra l-Gvern għal dan il-ftehim antikwat. U fi żvilupp li seħħ fl-aħħar sigħat biex jevita li jiltaqa' mal-attivisti tal-BirdLife, il-Gvern iffirma dan il-ftehim jumej qabel ġurnata skedata f'lukanda ewlenija minflok fil-miżib mingħajr ma sejjaħ lill-ġurnalisti u lill-midja bħalma jagħmel dejjem. Dan sar magħruf permezz ta' sqarrija mibgħuta mid-Dipartiment tal-Informazzjoni il-ġimgħa wara f'sinar fejn fir-ritratti mibgħuta jidhru il-Ministri Ian Borg, Clint Camilleri, Aaron Farrugia u Chris Ġus li kienu qed jippresjedu l-iffirmar tal-ftehim.